Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-konċessjoni li ngħatat lil Vitals Global Healthcare juri kemm għandna istituzzjonijiet li jaħdmu f'pajjiżna. Meta mistoqsi mill-ġurnalisti dwar il-konklużjonijiet tar-rapport, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li dan ir-rapport jikkonferma li f'pajjiżna hawn saltna ta' dritt li taħdem u istituzzjonijiet li jagħmlu l-iskrutinju meħtieġ. Ir-rapport tal-bieraħ juri kemm l-istituzzjonijiet f'pajjiżna jaħdmu, tantu hekk illi kellek rapport illi iva għamel skrutinju li kien dettaljat fuq dak li ġara fid-deal tal-VGH u koll għamel ċertu rimarki u konklużjonijiet illi jiena nistqar minix sodisfatt bihom. Dak juri però kemm għandna istituzzjonijiet fi dik min-naħa negattiva, min-naħa pożittiva turi kemm għandna istituzzjonijiet li jaħdmu u dak li rridu aħna bħala pejs li jkollna saltna ta' dritti li taħdem istituzzjonijiet li jagħmlu skrutinju and checks and balances ta' xulxin u dak huwa l-aspett pożittiv. Il-Prim Ministru qal ukoll li kieku kellu jiġi faċċjat bi proġett simili kien jimxi b'mod differenti. Jien bħala Prim Ministru kieku kont kelli nkun niġi rinfaċċat proċess simili jew bi proġett simili, il-mod kif nimxi jkun wieħed differenti minn dak li sar. U għalhekk huwa l-mod kif qed inħarsu li nimxu anke fuq livell ta' governanza tajba f'dan il-pajjiż li nitalmu mill-iżbalji li saru ma narġgħux nirrepetu l-iżbalji għaliex mbagħad verament jekk int ma titgħallimx mill-iżbalji li għamilt ma tistax tissejjaħ li inti gvern li huwa kredibbli. Aħna gvern kredibbli, gvern li tallimna minn dak li sar u nħarsu l-qudiem biex inkomplu nkatru l-ġid tal-pajjiżna. Il-Prim Ministru meskludiex li jkun hemm tibdil fil-kariga tal-Avukat Ġenerali. Qal li dan mhux minħabba l-allegazzjonijiet li saru fil-qorti rigward istruzzjonijiet li ta' lill-Pulizija. Inti f'kariga tagħmel perjodu ta' snin u huwa tajjeb li inti jkollok bidliet minn żmien għal żmien sabiex anke mbagħad il-kwalità tax-xogħol tibqa' waħda illi tkun waħda tajba u wieħed jibqa' jħares il-qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.